Ir-rapport ta' due diligence fuq iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista qed ikun sors ta' ġlied ieħor bejn iż-żewġ fazzjonijiet li qed jitqabdu għar-riedni tal-partit. Sa issa għadhom ma ġewx ippubblikati ir-rapporti ta' due diligence fuq iż-żewġ kandidati anke jekk huma qalu li jixtiequ li dan isir pubbliku. Iż-żewġ kandidati li issa huwa magħruf li t-tnejn għandhom dellijiet fuqhom mhux jaqblu fil-mod ta' kif għandhom jiġu ippubblikati ir-rapporti. Nhar it-tlieta Bernard Grech, il-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, mar jitfa' in-nomina għal kap tal-Partit Nazzjonalista mingħajr ma ppubblika r-rapport ta' due diligence li sar fuqu mill-istess partit li qed jaspira li jmexxi. Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li huwa esponent ewlieni li qed jimmonta il-kampanja ta' Grech tefa' botta lejn Delija bħala il-persuna li tiżżomm li jiġi ippubblikat ir-rapport ta' due diligence. Min-naħa tiegħu Adrian Delija qal li hu jrid li jiġi ppubblikat ir-rapport iżda saħaq li skont l-istatut tal-partit il-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista għandha l-obbligu li tibgħat ir-rapport ta' due diligence lill-Kummissjoni Elettorali u l-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista. Qal li fl-laqgħa tal-Amministrattiv u se jressaq mozzjoni biex dan ir-rapport ta' due diligence jiġi ippubblikat. Intant, żewġ editorjali fil-gazzetti nnotaw is-sitwazzjoni prekarja li teżisti fil-Partit Nazzjonalista. L-editur tal-Independent saħal li kemm Delija u Grech għandhom problemi fi ħlasijiet tat-taxxa. L-editorjal tal-ġurnal Independent istaqsa jekk il-Kummissjoni tal-Partit aċċettat li żewġ persuni bħala kandidati anke jekk ħarġu stejjer kbar dwarhom x'kien il-bżonn li jsir is-suppost skrutinju. Intqal li dawk id-deputati u n-nies li sfiduċjaw lil Delija issa jridu jġibu xi ħadd li l-passat tiegħu imtappan bi problemi fiskali, xi ħaġa li dejqithom ħafna dwar Delija, kemm hi ironika l-ħaġa. Dan b'referenza ċara s-saga marbuta ma' Bernard Grech fejn dan ħallas eluf kbar ta' euro ta' taxxa u VAT saħansitra uħud mill-kontijiet imorru lura għal 9 snin ilu. L-Independent qalet li l-Partit Nazzjonalista huwa partit diżorganizzat b'nuqqas ta' motivazzjoni u mifrut. Anke l-Gazzetta Malta Today tkellmet dwar it-tellieqa tmexxija fil-Partit Nazzjonalista. L-editur qal li l-partit se jkollu elezzjoni tmexxija mingħajr sens ta' tmexxija. Flok qed juri l-viżjoni tiegħu Bernard Grech qed ikun kostrett jiddiskuti l-problemi fil-ħlas tat-taxxa u jirrispondi dwar għaliex ħallas il-kontijiet pendenti wara li ddeċida li joħroġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq l-editur tal-Malta Today. Il-Malta Today kitbet li flok qed nisimgħu li żewġ kandidati jitkellmu fuq temi li jolqtu l-pajjiż bħall-ambjent qed nispiċċaw nisimgħuhom jitkellmu fuq il-problemi finanzjarji tagħhom. Fil-jum ta' tlieta Bernard Grech preżenta l-punti li jixtieq jaħdem fuqhom u hawnhekk ukoll imkien ma semma xi tip ta' viżjoni jew proposti għal pajjiż. Il-Partit Laburista kien sejjaħ il-proċess ta' due diligence li għamel il-Partit Nazzjonalista fuq Delija u Grech bħala wieħed superfiċjali u saħaq li fil-verità ma hemmx għażla. Intqal li suppost eżerċizzju ta' rbiel minflok wera standards ta' trasparenza wera segretezza hekk kif inżamm kollox mistur fil-konfront taż-żewġ kandidati.